Xjenza Malta b'kollaborazzjoni ma' Infrastructure Malta nedit xogħlijiet ta' konsolidazzjoni fil-Peninsula ta' Begi biex tiġi indirizzata l-istabilità fl-ċoħ ta' blat taħt l-Esplora, iċ-ċentru tax-xjenza, kif ukoll l-Uffiċċju tax-Xjenza Malta. Il-proġett se jfoka fuq l-istabilizzazzjoni tal-irdumiet kważi vertikali tal-ġabla tal-Franka li jappoġġjaw il-pedamenti ta' dawn il-binijiet u żoni tal-pajsaġġ tal-madwar. Il-ġabla tal-Franka fis-sit irtabet u dan irriżulta f'masses ta' blat miksur li joħolqu riskja l-istrutturi li hemm fuqhom. Ingħad fi sqarrija li x-xogħol ta' konsolidament u meħtieġ biex tiġi salvagwardjata l-integrità tas-sit filwaqt li tiġi żgurata stabilità fit-tul kemm għall-bini kif ukoll għall-ambjent. Iż-żona nagħlqet tas-sigurtà sakemm isiru dawn ix-xogħlijiet. Dan il-proġett immexxi minn Xjenza Malta u l-kollaboraturi tagħha se jtejjeb is-sigurtà u preservazzjoni tal-Peninsula ta' Begi li hu sit wirt storiku u ambjentali filwaqt li jiżgura sostenibilità fit-tul tiegħu għall benefiċċji tal-viżitaturi taż-żona u l-komunità. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima tkellem dwar l-importanza ta' dan is-sit kemm fl-istorja rikka ta' pajjiżna ukoll għas-settur edukattiv. Filwaqt li segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zoppartitanti tkellem dwar l-importanza tal-ħarsien tas-sit. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Borit sostna li dawn ix-xogħlijiet huma ta' importanza nazzjonali, filwaqt li huma wkoll evidenza ċara tal-impell tal-Gvern biex jipproteġi s-sigurtà tan-nies, il-wirt storiku u l-ambjent tal-ġenerazzjonijiet futuri. Is-Sindku tal-Kalkara Wayne Aquilina qal li l-poplu Kalkaris qiegħed jilqa' b'sodisfazzjoni l-proġett ta' restawr minħabba l-Peninsula ta' Begi hi tant importanti għal-lokal. U allura nħarsu l-qoddim bħala poplu Kalkaris u anke bħala kunsill lokali li dan ix-xogħol jibda u jitlesta fi żmien li ġej. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll Silvio Xerri, kap eżekuttiv ta' Xjenza Malta, Steven Lur, kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, is-segretarju tal-Assoċjazzjoni Wirt il-Kalkara Duncan Brinkat u l-Perit Janice Borch.